Il-Ministeru għall-Ġustizzja Pubblika fil-Gazzetta tal-Gvern issejħa pubblika għal żieda ta' 3 imħalfin ġodda. Dan il-pass se jkompli jsaħħaħ il-korp tal-ġudikatura b'konformità mal-impenn fil-manifest elettorali Malta Flimkien li llum huwa l-pjan ta' ħidma tal-Gvern u b'diskussjoni mal-Prim Imħallef. Fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ġustizzja ntqal kif din iż-żieda fil-korp tal-ġudikatura qed issir b'mod proattiv u se tkun qed tantiċipa l-irtirar ta' żewġ imħalfin sedenti li se jilħqu l-età massima tal-irtirar fi żmien li ġej u se tipprovdi wkoll l-opportunità li jkun assenjat imħallef ġdid li jippresjedi fil-Qorti Ċivili Sezzjoni Kummerċ. Il-Ministru Jonathan Attard saħaq li din id-deċiżjoni u dan l-investiment se jsaħħu l-bażi għal aktar riformi fis-settur bl-iskop aħħar ikun li mhux biss issir il-ġustizzja iżda ssir fi żmien raġonevoli. Din iż-żieda se tkompli ssaħħaħ il-korp tal-ġudikatura li diġà hu l-akbar wieħed fl-istorja tal-qrati Maltin. Se twassal ukoll għal żieda fl-ammont ta' ġudikanti meta mqabbel mal-popolazzjoni kif ikkalkulat fl-evalwazzjonijiet internazzjonali tas-sistemi ġudizzjarji. Dawk interessati għandhom jibagħtu l-applikazzjoni tagħhom sa mhux aktar tard minn nhar l-4 26 ta' Lulju li ġej sa nofsinhar li segretarju tal-Kumitat dwar il-ħatriet tal-Ġudikatura Rati tal-Ġustizzja il-Belt Valletta.